Antonella Bella jisemmilkom u jilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Analiżi Doppja, il-programm li jlaqqa il-logħba tal-Inter mat-telliqa tal-Formula 1. Illum il-programm Analiżi Doppja se jkun qiegħed jitratta żewġ avvenimenti li kellna fi spazju ta' ftit sigħat li huma l-logħba bejn Lens u Inter, il-logħba ta' ħbiberija li kellna l-bieraħ ġewwa Franza, u mbagħad nibqgħu Franza imma mmorru ġewwa s-Circuit Paul Ricard għal video log ta' analiżi illi d-dabs nħolġu live fuq il-Grand Prix ta' Franza. Għadastant nibdew billi immorru għall-ewwel parti ta' dan il-programm, il-parti irrekordjata, u fiha se nitkellmu dwar il-logħba Lens Inter li ntlabet il-bieraħ filgħaxija. Wara din il-parti waqfa qasira u mbagħad niddiskutu l-Grand Prix ta' Franza. Tlaqna! Lens wieħed Inter xejn. Kalma. Kull ma tlifna hija friendly. Biss xi ftit rimarki żgħar rigward din il-logħba, parentesi oħra, dan il-video tiġi rikordjat il-ħadd filgħodu ftit sigħat wara l-logħba tal-bieraħ. Naħseb illi kienet ikkaratterizzata minn ċertu deċiżjonijiet li kienu għara diskutibli għal-fini ta' friendly mill-naħa tal-uffiċjal. Kien hemm xi karti sofort, kien hemm xi disgwid, naħseb illi anki mill-mod kif il-parti tal-Italjan ħarġu din il-logħba ħasbu li kienu qed jilagħbu l-final ta' Champions League u mhux xi logħba ta' ħbiberija għal preparazzjoni għall-istaġun li ġej. Biss ma rridx niġġustifika forsi il-fatt li fiżikament għadna ftit lura, speċjalment dawk li daħlu lejn l-aħħar parti tal-ġimgħa li għaddiet. Jiġifieri ngħidu li t-tim għadu fil-fażi ta' setja fl-ewwel taqsima l-Lens kienu by far aħjar minnha. Bisu bat fit-tieni taqsima anki bid-daħla tal-Lula Brothers, Lukaku u Lautaro Martinez isu t-tim beda naqra inizjattiva u fil-fatt l-istess Lula Brothers għal-naqa ma nexxilhomx ukoll jiskurjaw il-gowl li eventwalment kien ser jiftaħ l-iskor tal-logħba. Il-gowl ma minneħx aħna mamluħ fil-90 minuta fejn l-Inter konna għaddu l-inizjattiva jiġi dan il-gowl paċenzja, kull ma tlifna hija friendly, ma ninsewx ukoll illi kien hemm sjuf fejn saħansitra konna nitilfu kull friendly li labna u mbagħad fix-xitwa kien ikollna kampjonati mill-isbaħ fejn saħansitra konna nidħuhom. Jiġifieri issa naħseb li l-importanti huwa li l-players jidraw l-iskemi ta' li jbihom Inzaghi se jilgħab dan l-istaġun u jġibu dik il-match fitness illi appuntu hemm bżonn. Player li xtaqt nitkellem nara fuqu huwa Valentino Lazaro illi l-bieraħ rajn ħila fuq naħa tax-xelluk anki fil-dawl ta' nuqqas ta' Robin Gosens illi kien imweġġa. Ma naħsibx li kellu ħażin għal-azzru, ngħidu hekk. Issa, jekk hux kapaċi jagħmilha ta' viċi Gosens qatt irridu narawha. Jiena naħseb illi anki fid-dawl tal-fatti li Novara kellu logħba tajba il-ħamis. Nixtieq li nhar is-sibt narah mal-Lyon, ħanbad minn hemm naraw naqra il-wingback Awstrijak jekk jistax ikun karta utli fil-pakket ta' Inzaghi għal din is-sena kemm ma rridux ninsew li hemmhekk jista' jilagħba Di Marco, jista' jilagħba anki Darmian u D'Ambrosio biss bejn dawk it-tliet naħseb iktar huwa Di Marco il-plejer li huwa proprju xelluki naturali.
Vondiri li l-kapitli oħra li se niddiskutu videos oħrajn. Jiġifieri, issa nistennew il-ġimgħa d-dieħla il-logħba ta' Ħbiberija li jmiss kontra il-Lyon li jekk l-istess żbaljat sejra ssir ġewwa Cesena, vondiri l-Inter lura fl-Italja għall-logħba ta' Ħbiberija u wieħed jittama illi hopefully nerġgħu naraw l-iskrinjar fl-azzjoni għalkemm fuq skrinjar hemm kapitlu li ser nitkellmu fuq dalwaqt. U nkomplu naraw iżjed il-players fiex waslu bħala preparazzjoni. Jien għandi nifhem illi illum rajna l-Handanovic nimmaġina li l-logħba li jmiss ser naraw il-Lonana fl-azzjoni biex ukoll anki l-goalkeeper Niġerja jibda jidra ftit il-kompla jidra u jieħu l-match practice illi għandu bżonn. Mela, l-ewwel kapitlu li rigwarda l-Inter jaqaf hawnhekk, waqfa żgħira u mbagħad nidħlu live għat-tieni parti tal-programm Analiżi Doppja fejn hemmhekk se niddiskutu il-Grand Prix ta' Franza u jekk hawn xi kummenti rigward il-logħba l-Inter nirrisponduhom ukoll. Għaldaqstant break qasir u nerġgħu nidħlu live għat-tieni parti tal-programm Analiżi Doppja. Tibqgħu magħna. Mela, wara dik il-parti rikordjata tal-programm Analiżi Doppja, issa nidħlu live biex niddiskutu Grand Prix ta' Franza li ra ħafna affarijiet bejn azzjonijiet kontroversjali, bejn nies illi jagħmlu bum, bejn oħrajn illi iċċelebraw bil-kbir 300 tellieqa tagħhom u oħrajn li tilfu posthom fil-klassifika. Biss ħalli nibdew punt u bħas-soltu nibdew billi nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika illi kellna fit-tmiem Grand Prix ta' Franza mill-iktar interessanti. Max Verstappen jirbaħ it-tellieqa fuq Red Bull, il-ċampjon tad-dinja. Fit-tieni post Sir Lewis Hamilton u t-tielet post spiċċa George Russell il-Mercedes li kisbu żewġ podi oħra grazzi għaż-żewġ sewwieqa tagħhom. Għalissa se nitkellmu fuq il-klassifika u mbagħad nidħlu fid-dettall fejn kemm bżonn. Sergio Perez spiċċa raba fuq Red Bull, Carlos Sainz il-ħames fuq Ferrari, is-sitta Alonso Alpine,
Lando Norris is-7 fuq il-McLaren, Esteban Ocon 8 fuq l-Alpine, Daniel Ricciardo id-9 fuq McLaren u Lance Stroll fl-10 pożizzjoni għat-tim ta' Aston Martin. L-aktar leb veloċi għamela Carlos Sainz ħin ta' minuta 35.781. U kif qed tinnutaw hemmhekk f'dik il-lista hemm sewwieq nieqes. Charles Leclerc illi għal ħafna huwa l-unika sewwieq illi għandhom it-tim tal-Ferrari bħalissa. U x'ġralu l-unika sewwieq illi għandhom it-tim tal-Ferrari bħalissa illum ġewwa Paul Ricard? Sempliċi. Beda tajjeb. Kien qiegħed l-ewwel imma madwar leb 18 is-Sur Leclerc għamel bum ħabat mal-ħajt u ammetta li kien żball tiegħu u wisqet nibża t-tifosi ovvjament illi dik il-bum illi l-lum rajna lil Leclerc jagħmel ser tiswieħ il-kampjonat. Jiġifieri fil-fatt kumment illi anke rajt ukoll waqt it-tellieqa mid-duo David Croft Davidson illum kien illi Leclerc ma sewwieq tajjeb imma meta jiġi ssirhom jiġri xi ħaġa. Illum Leclerc ammetta li kienet diżattenzjoni tiegħu u rekol naqbel ma' Crofty u nixtieq nagħti naqra messaġġ il-ċerti supporters tal-Ferrari illi joħorġu bit-trombin il għaliex l-unika sewwieq li għandhom ħa il-pole position is-sibt. Mentri jiena anki fid-diskussjoni li ikolli magħhom u nuħu pjaċir li ikolli magħhom minn hawnhekk nixtieq insellem supporter tal-Ferrari partikolari illi jaf minnu ħbib antiki u nuħu pjaċir li diskuti miegħu fuq Formula 1 anki jekk aħna on opposite sides. Il-sibt ħareġ post fejn beda jifraħu jiċċelebra jina u s-sejt titlu ħabib il-punt il-ħat jitremħu. U detto fatto il-għaliex fil-fat Leclerc ma rebaħ xejn. M'hemmx għalfejn ngħidilkom l-istima kbira li għandi lejn ċali. Imma sfortunatament ukoll dawn huma l-mumenti fejn jistgħu jiddeterminaw kampjonat. Episodju li ġieni f'rasi wkoll kien dak ta' Vettel fl-2018 meta għamel bom fix-xita tal-Ġermanja u minn hemm qabdet id-downhill. Li hu żgur kif qal Crofty fit-tmiem il-Grand Prix ta' Franza llum irid bil-fors jirbaħ fl-Ungerija illa li issa kif se naraw iżjed il-qudiem anzi nistgħu wkoll nurejkom il-sitwazzjoni fil-klassifika tas-sewwieqa. Tas-sewwieqa il-vantaġġ bejn Verstappen u Leclerc reġa' kiber u għansa ħasita Sergio Perez ukoll issa jinsab qrib tiegħu. Fuq Verstappen m'hemmx ħafna xi ngħidu kif irtira Leclerc baqa' sejjer triqtu u ovvjament Verstappen kellu Verstappen mbagħad naxxielu jibqa' sejjer rebħa qed naraw diġà xi kummenti. Sandro Zerrafa kemm sejta ma lejt tiġri li għaddiet ġoddar ta' Verstappen u bil-ħsara ġol karozza u rebaħ xorta. Sandro jiena qatt ma neħħejt ebda mertu Leclerc, anzi jiena wieħed minn dawk li jekk tissegwu l-videos tiegħi taf xi stima għandi lejn Leclerc. Jiġifieri ma nistax nifhem għalfejn qed jintqal l-kumment biss Leclerc illum qed jirbaħ bil-fors għaliex ovvjament id-distak 38 punt kif bdejna il-tellieqa kien distak li kellu jinżel hekk kemm il-darba għadkom tridu tittamaw il-kampjonat u dan ma seħħx. Voldiri, parentesi oħra qed nara l-kumment ta' Sandro dawk il-ħafna supporters tal-Ferrari wkoll illi għax rebħu f'Silverstone rebħu fl-Awstrija ħarġu jifirħu blajta a casa loro u naħseb illi s-seħħta ta' dik il-frażi a casa loro leħqetkom ukoll reġgħet illum wara li għal darbtejn leħqet lili
sew f'Monza tas-sena l-oħra u sew f'Imola ta' dis-sena ma dik hija storja oħra. Bista lek wissejtkom toqgħodux tifirħu b'każa loro għax dik hija frażi misħuta totalment. Fuq il-Ferrari l-oħra ta' Carlos Sainz li żgur mhux forsi se jkollu ħafna marki għoljin minn naħa tiegħi fil-voti li se nħorġu tlieta, Sainz kellu telqa tajba minn wara beda jirkupra seta' ġittini kellu dik l-stop and go penalty li penalizzatu u żgur mhux forsi kieku ma kellux dik il-penalty Sainz seta' ġittini jekk mhux it-tielet b'mod faċli. Podium mitluf għal Sainz imma ma rridux ninsew li Sainz ma nodduħx bħala sewwieq tal-Ferrari għaliex l-unika sewwieq tal-Ferrari fajnejn ħafna tifosi huwa Charles Leclerc. X'jagħmel Sainz għat-tim għas-supporters jew għall-uħud mis-supporters tal-Ferrari ma jgħodx. Għaliex Leclerc huwa l-unika sewwieq tal-Ferrari. Nara wkoll diversi kummenti u issa ser niġi għal dawk li fil-fema tiegħi huma l-ikbar rebbieħa fil-Grand Prix ta' Franza, it-tim tal-Mercedes illi b'Sir Lewis Hamilton u George Russell illum spiċċaw it-tieni u t-tielet. Sir Lewis illi llum miss 300 tellieqa tiegħu, nifirħulu ta' dan l-achievement u nimmaġina illi il-podju illi s-Surwiċ kiseb kien podju illi mistħoq li kien mister żbaljan dan huwa t-tielet mhux ir-raba' podju konsekuttiv għas-Surwiċ il-fatt illi fil-fatt ukoll niċċekk naqra l-informazzjoni tiegħi eżattament 4 podji konsekuttivi għas-Surwiċ. Jiġifieri bil-mod il-mod qegħdin naraw ukoll xi ftit ta' progress f'din il-karozza kemm forsi ħafna se jgħidu illi il-Mercedes telgħu hemm għax il-Ferrari ġralhom li ġralhom. Jista' jkun ukoll. Għalfejn le. George Russell spiċċa t-tielet podju ieħor għal dan iż-żagħżugħ anki jekk kellu battalja taħraq ma' Perez fejn jista' jkun ukoll illi kien hemm dak it-tluq tajjeb imma kien hemm xi regolaritajiet li beda jirrimarka wkoll fuqhom Perez u fil-fatt ukoll qed nara diversi kummenti hawnhekk Clayton Healy, grazzi Charles podju doppju għalina tal-Mercedes, nieħu pjaċir ukoll qed nara ħafna kummenti tiddejqux tilbuhom aħna ħanarawhom u ħawwiġbuhom. Joseph Calleja, Mercedes forsi m'għandhomx karozza l-kwalifika imma race pace dejjem tajjeb. Verità. Proset Lewis u Russell fuq il-move illi għamil fuq Perez. Proset tal-programm, grazzi lilek Joseph, illi dejjem issegwu wkoll daw il-videos tal-Formula 1 illi nagħmlu. Gracing Grek, sitwazzjoni skuderija Ferrari ninnira tibki xi żjed bilħaq it-taħwil ta' strateġija li kellna llum. Mela Sainz qed jipprova jaqbes il-Perez u t-tim flok ħalleh bil-kwietu qed jgħidlu biex jidħol fil-pits. U ġustament Sainz qallu no. Każ ieħor ta' Quo Vadis minnaħa tal-istrateġisti tal-Ferrari illi xebaw itelfu punti li żewġ sewwieqa tagħhom anki lil Leclerc telfulu diversi punti saħansitra telfulu rebħu f'Monte Carlo u llum provaw jagħmlu bawxat oħra minn tagħhom. Il-ħbib tagħna ta' Maranello ma tistgħux tirbħu l-kampjonat b'dat taħwit, guys. U apart il-kampjonat, jaqblilkom tibdaw tħarsu warajkom, għax kif qed naraw issa fil-grafika 44 punt, malajr ħajġibuhomkom il-Mercedes, altru milli tirbħu l-kampjonat. Jiġifieri jaqblilkom hekk għandkom xi problemi taraw kif sassolvuhom ta' Maranello għax minn championship contenders se tispiċċaw iddaħħu n-nisbikom. Jiġifieri kaduta d-istil li nifhem. Possibilment kapaċi titlob il-rasta Binotto għal ftit inqas kaċċejtu l-arriva bene, ma ninsewx. Jiġifieri. Imma insomma, dak kien il-messaġġ kelli nwassal ieħor lil Ferrari, Gracing Grek biex inkomplu wkoll il-kumment laqa lilna l-Mercedes qed jieħdu ruħ bil-mod il-mod se jaħsdu wara l-waqfa tas-sajf bħas-sena l-oħra. Min jaf, jiena fil-fatt qed tiġi kumment ukoll illi għadda l-opinjonista ta' Sky d-darba tal-Italja Leo Turini fejn qal min jaf ftit tal-ġimgħat ilu jekk il-Mercedes jistgħux ikunu ir-referees
għal ġlida l-kampjonat biss minn għal dak il-kumment turini kanna qegħdin fl-eqqel tal-mewġa blu ta' Red Bull li jillum il-Max reġa' tela ukoll fil-quċċata u ukoll il-Verstappen inqata' naqra iżjed mill-sewwieq rivali tiegħu Charles Leclerc għas-suppost rebħ tal-kampjonat. Inħarsu naqra il-pożizzjonijiet tisfel u dak illi bassart ġimagħtejn ilu sfortunatament seħħ il għaliex l-Alpin qabżuna fil-kampjonat tal-kostrutturi issa fil-fatt 4 punti żvantaġġ favur il-Franċiżi li kisbu kol suċċess fit-trakka ta' pajjiżhom. Fernando Alonso għamel tlu illi ikompli konferma tjubija tisewwiq li hu telaq tajjeb, eventwalment spiċċa 6, Lando Norris is-7, Esteban Ocon it-8, Daniel Ricciardo id-9. Voldiri jekk min-naħa tal-McLaren għandna t-tazza nofsa vojta il għaliex qabżuna l-Alpin li se nagħmilha ċara minn issa bħalma diġà ta' kemm il-darba jekk nispiċċaw fil-5 post tal-kampjonat tal-kostrutturi għalija hija inaċċettabbli għax jien nippretendi li nispiċċaw mal-ewwel 4, mhux se jkun il-każ, serħu raskom. Jiġifieri, it-tazza nofsa mimlija hija l-fatt li ż-żewġ sewwieqa spiċċaw fil-punti għalkemm having said that Daniel Ricciardo id-9 biftit sfortunatament. Danieli, not the ideal way to do. Nixtieq kieku Ricciardo jżomm il-pasta Norris imma s-sitwazzjoni f'dik il-parti tal-garaġġ tagħna ili tkellimna b'mod estensiv fuqha jidher li l-ġimgħa li għaddiet. Jiġifieri sfortunatament ukoll Ricciardo minkejja d-9 post kompla jiddeludi, forsi tgħidu li xkont qed tippretendillu llum jew dejjem ħalli għall-inqas iżomm il-pasta Lando. U mhux 8 sekondi żvantaġġ kien hemm ħin minnhom kien qed jippruva jżomm il-Ocon ma rnexxilux u kważi Stroll tal-Aston Martin qabżu. Aston Martin illi rajnihom ukoll f'battalja fl-aħħar leb biss naħseb iċċelebraw il-100 sena tagħhom b'riżultat tajjeb l-10 post l-aħħar punt ta' tellieqa mingħand it-tant kritikat Lance Stroll illi nistgħu ngħidu hekk issewwi Kanadiż illi darba ġab il-punti. U mbagħad spiċċaw ukoll Vettel, Gasly, Albon, Bottas u il-Messija Ibn Alla l-ħaj Mick Schumacher illum ħafalza stikka u spiċċa fil-15 pożizzjoni, però anki fil-intervista li għamel f'kummenti li għaddu waqt it-tellieqa il-boss tal-ħass Gunther Steiner jidher illi marru strateġija alternattiva u ovvjament din ma ħadmetilhomx. Mela, ħallina tunqara ħarsa tal-klassifika ta' sewwieqa Verstappen 233, Leclerc 170, Perez 163. Valdir illum dik id-DNF ta' Leclerc swietu Ares sfortunatament. Għaliex issa d-distak tela sew tela 63 punt u it's a back to square one case għal Leclerc li ormai naħseb li f-situazzjoni kompromessa ġa minn issa qareb tal-kampjonat sakemm ma naraw xi żewġ DNFs min-naħa tal-Max. George Russell kważi laħaq il-Carlos Sainz, punt bejn iż-żewġ sewwieqa, jiġifieri u Sir Lewis Hamilton ġej bil-mod warahom b'127 punt. Il-fatt li Russell kien konsistenti fil-bidu tal-istaġun ukoll paga tajba għal George li qed ittieħed il-vantaġġ. U mbagħad fl-ewwel minn postijiet Norris 70, Ocon 56, hemmhekk qed ninnota li hemm żball bil-punti ta' Ricciardo, niskuża ruħi, Ricciardo għandu 19 u mhux 17. Kampjonat tal-kostrutturi u mbagħad
Red Bull 396, Ferrari 314, Mercedes 270, il-Mercedes ġejjin eżistifożi. Alpine 93, McLaren 89, Alfa Romeo 51, volliri taqta il-qabża tal-Alpine, is-sitwazzjoni hija immutata biss issa qed nibża illi l-ġlieda t-tieni post issa qiegħda miftuħa. Mhux ħanidbera fetaħ bil-mod il-mod. Mela, jiena naħseb li dak li kelli xi ngħid illum qedtu l-appuntament tiegħi magħkom issa ser ikun għal nhar l-erba' li ġej għal ħabta ta' 8:30 fejn dik id-darba se tkunu intom il-protagonisti għaliex ħanagħmel Q&A session dikinhar fejn intom tistgħu tistaqsuni d-domandi u fl-istessin ukoll nillonċja il-programm ta' ħidma tal-Kamra Sportiva għall-istaġun 22-23 illi wasal biex ukoll jibda. Jekk ilħaqtu l-programm minn issa, dan il-programm dal-waqt se jkun fuq il-YouTube channel tagħna, jiġifieri idħlu hemmhekk, arawh minn hemmhekk u tinsewx dak il-like fuq il-paġna tal-istazzjon tagħna ħalli hekk tgħinuna inkomplu nikbru wkoll bħala YouTube channel. Wasalna wkoll fuq Facebook biex nilħu ammont tajjeb ta' follows imma fuq dik se nitkellem ukoll nhar l-erba' li ġej. Analiżi doppja jintemm hawnhekk sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar l-erba' li ġej għal ħabta ta' 8:30 Antonello Bela jtikom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb u komplu serqu dejjem il-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva.